Tista' tikkonferma li l-rapport li tħejjem mill-FIU wasal għand il-Korp tal-Pulizija partikolarment għand l-eks Kummissarju Michael Kassar? Jekk noqogħdu nilagħbu dan il-lob regolaturi indipendenti fejn il-kap tal-oppożizzjoni għax jiftillu għal jaħseb li jista' jkun forsi gwadan personali tiegħu. Jaħseb li l-Prim Ministru għandu jkun jew kwalunkwe persuna oħra tkun privi għal dak li tagħmel organizzazzjoni indipendenti jew tagħmel il-Korp tal-Pulizija, għandna żewġ idejat totalment differenti naw il-kap tal-oppożizzjoni ta' kif taħdem istituzzjoni indipendenti. Nappellalu l-kap tal-oppożizzjoni biex ma jkomplix jipprova jagħmel ballun politiku minn istituzzjoni indipendenti. Tgħid dwar l-FIU jfisser li ma tkunx taf jekk rapport mhux qed nitolbok il-kontenut jiena tar-rapport tal-FIU qed nistaqsik jekk tikkonfermax li wasal għand il-Korp. Naf l-ebda investigazzjoni tal-Pulizija. Leżom daqsxejn tal-FIU mhux tal-Pulizija. L-ħares inkun naf b'investigazzjoni tal-FIU. Leżom ġivinti ma tkunx taf imma l-Ministru Edward Scicluna jkun jaf li fil-5 ta' April li għadda mar fil-Parlament u qal li qed issir investigazzjoni. X'jagħmel il-Ministru Scicluna xi jkun il-laqat li jkollu mar-regolatur kwistjoni oħra. Jien bħala Prim Ministru ma nkunx informat bl-affarijiet li għandhom x'jaqsmu mar-regolatur. Tajt li l-Ministru jkollu, ma inti bħala Prim Ministru ma jkollokx. Aqra l-liġi. Le, il-Ministru kien jaf li qed issir investigazzjoni. Aqra l-liġi, aqra l-liġi. Qed nistaqsilek Prim Ministru. Ġifieri qed tgħid li l-Ministru jkun jafu inti le ġifieri. Ġifieri għandu ktar saħħa minnek il-Ministru Prim Ministru. Għandu ktar saħħa minnek.